Kien nhar l-4 ta' Mejju tal-2015 meta l-Parlament Malti għamel dik imsejħa bħala l-migration u bekk mexa mill-Palazz tal-Gran Mastru lejn binja ġdida għall-ewwel darba binja mibnija apposta biex tospita l-Parlament. Għalhekk fl-10 snin anniversarju minn meta seħ dan kollu, dal-istazzjon tkellem mal-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Anġlu Farrugia u spjegalna kif saret din il-bidla. Kien House Business Committee niftakar li taf tiġnat qabel fejn ġie deċiż li il-migration mill-Palazz ta' Gran Mastru għal hawnhekk issir fl-4 ta' Mejju tal-2015. Iż-żewġ naħat tal-Kamra, Gvern u Oppożizzjoni, bilna u letteralment imxejna mill-Palazz ta' Gran Mastru għall-Parlament ġdid. Dak iż-żmien kien hemm Prim Ministru Muscat u Joseph Muscat u Kap ta' Oppożizzjoni kien hemm Simon Busuttil. Imxejna u għamilna l-apertura tagħha, għamil indirizzjena u l-President dak iż-żmien tar-Repubblika u bdejna niffunzjonaw. Min din il-binja l-ġdida fuq id-disin tal-perit ta' fama internazzjonali Renzo Piano, is-seduti tal-Parlament bdew jixxandru b'mod viżiv permezz ta' stazzjon televiżiv u permezz tal-Internet. Il-binja tal-Parlament tissimbolizza wkoll l-awtonomija tal-Parlament Malti. Fil-fatt wara li l-Parlament mexa f'din il-binja, l-istess Parlament kiseb l-awtonomija finanzjarja fl-2018. Farrugia jispjega wkoll kif issarfet din l-awtonomija. Imma tagħmlek iktar b'saħħtek, iktar awtorevoli u iktar trasparenti u iktar ikollok liwes kif taħdem hija illi aħna tlaqna mill-Palazz tal-Gran Mastru b'sitt kumitat tal-Parlament hawnhekk peress li għandna diversi kmamar fejn ntużaw għal-xogħol parlamentari, allura kumitati eċċetera. Illum għandna 16 kumitat parlamentari, 16. Minn din il-binja l-Parlament Malti kiteb żewġ kostituzzjoni tal-Commonwealth meta twaqfet l-Assoċjazzjoni tal-Kumitati għal Kontijiet Pubbliċi u Kostituzzjoni għal pajjiż iż-żgħar. Apparti minn dan ix-xogħol u xogħol ieħor li jsir ta' kuljum, il-Parlament jilqa' fih dan ukoll konferenzi b'mod regolari. Kif ħadd hawnhekk jiena mill-ewwel ftaħtu beraħ il-Parlament. Hawnhekk isiru konferenzi regolari mill-Università, mill-istudenti, mill-anzjani, mill-NGOs, minn kull min għandu inizjattiva. Fi kliem l-Speaker dan kollu jagħti soddisfazzjon lill poplu Malti li għandu Parlament li jagħti kontribut f'dak kollu li jkun għaddej. Interessanti l-fatt li l-Parlament Malti mhuwiex is-sit tal-binja minn fejn jaħdem, iżda l-Parlament huwa l-inkwilin għaliex il-Parlament huwa tal-kumpanija Malta Investments PLC. Il-Parlament iħallas ċertu ammont ta' flus fis-sena bħal meta jiena krejt dar, bħal meta jiena krejt. Sissa l-kirijiet li ħallasna, ġifir mindu tħallna, sissa, għanti kienu fuq 10 snin, ħallasna aktar minn 28 miljon kera. Hija xi ħaġa qawwija, però għalhekk li mbagħad wieħed irid jara li l-kirja għal-naqas ikun hemm is-sodisfazzjon tagħha għaliex qed nitkellem fuq l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. L-Speaker qasamana wkoll il-ħsieb tiegħu għal matriq għandu jimxi fiha il-Parlament fil-ġejjieni. Il-Parlament fil-ġejjieni huwa li ikun hemm fil-fatt jiena qed nipprepara wkoll paper fuq hekk u anke għandha tieħroġ pubblikazzjoni portfell u l-10 snin minn dujna hawnhekk għandha toħroġ dalwaqt flimkien mal-JHRC eċetera, illi ċertu imġieba li għaddejna f'dal aħħar snin. Dika mhux kwestjoni tiġi corrected, il-poplu għandu jiddeċidi fuqha biex min mhuwiex verament onorabbli għall-Parlament m'għandux postu f'dal-Parlament.